Żagħżugħ ta' 22 sena li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti b'akkużi li kkorrompa u għamel atti sesswali ma' minuri. Fil-qorti l-ispettur Sera Zara spjegat kif il-vittma flimkien mal-ġenituri tagħha għamlu rapport ftit wara li seħħ il-każ. Jidher li l-akkużat u l-vittma bdew jikkomunikaw permezz ta' Messenger fejn imbagħad l-akkużat stieden lill-vittma sabiex tmur id-dar tiegħu. Dwar dan qed issir inkjesta filwaqt li tfajla ġiet eżaminata mit-tobba fl-Isptar Mater Dei. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest ta' Żagħżugħ bl-avukat parter ċivili u l-prosekuzzjoni oġġezzjonaw minħabba l-biża' ta' intraġġ ta' provi. Min-naħa tad-difiża ntqal li Żagħżugħ ma jaħdimx u li għandu depressjoni. Il-Maġistrat Charmaine Galea ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest u talbet li l-akkużat ikompli jiġi segwit minħabba l-kundizzjoni tiegħu. Raġel ta' 34 sena residenti Santa Venera ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li deher quddiem il-qorti mixli li weġġa' persuna gravi waqt argument. Fil-qorti Matthew Farrugia wieġeb mhux gravi għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat tar-raġel Raisa Colomba għamlet talba l-ħelsien mill-arrest li ntlaqet mill-Maġistrat Charmaine Galea fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li r-raġel jiffirma kull nhar ta' Tnejn u Sibt flassa ta' ħal-qormi u garanzija personali ta' 5,000 euro. Aaron Mizzi ta' 40 sena u Darren Mizzi ta' 38 sena aħwa residenti ħal-qormi ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li kienu akkużati li wettqu ħsara fuq karozza li s-sitt tagħha tiġi l-eks mara ta' Aaron Mizzi. Aaron Mizzi kien akkużat ukoll li kkawża biża' lill-vittma. Min-naħa l-oħra ħuh kien akkużat li kiser kundizzjonijiet ta' probation u li kien kompliċi ma' dak li wettaq ħuh. Jidher li l-eks mara ta' Aaron Mizzi għamlet rapport fl-Asta tal-Mosta li l-karozza tagħha sfad vittma ta' vendikazzjoni u li l-ispejjeż jammontaw għal aktar minn 2,500 euro. L-Ispettur Wayne Camilleris qal li ż-żewġ aħwa ġew identifikati permezz ta' filmati minn kameras tas-sigurtà li kienu fil-viċinanzi. Il-Maġistrat Charmaine Galea laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest tal-aħwa iżda fuq diversi kundizzjonijiet. Fost l-oħrajn huma jridu jiffirmaw fl-Asta ta' ħal-qormi kull nhar ta' Tnejn u nhar ta' Sibt garanzija personali ta' 3,000 euro għal Darren Mizzi u 2,000 euro għal Aaron Mizzi, kif ukoll Darren Mizzi ngħatatlu l-kundizzjoni li jrid jidħol id-dar sa nofs il-lejl filwaqt li ma joħroġ sal-5 ta' filgħodu.